jiena dejjem xtaqt illi ngħix f'dinja fejn kulħadd jifhem illi l-annimali kollha baqar, tiġiġ, tagħtis, kliep għandhom is-sentimenti kollha kapaċi jħossu minn ferħ, minn dwejja u anka sens ta' disperazzjoni. Nemmen illi kieku naslu illi ngħixu f'dinja bħal dik, allura kulħadd ikun jifhem kemm l-annimal huwa vulnerabbli għal bniedem. U nifqu nisfruttaw il-pożizzjoni dominanti li għandna bħala bnedmin f'din id-dinja, id-dinja allura tkun ħafna ħjar għal kulħadd, mhux għal l-annimali biss, imma l-bniedem ukoll. Ejjew nieħdu ħsieb l-annimali tagħna, ejjew nindukraw illi dawn ma jiġux abbużati. Din hija l-ħolma tiegħi u bħala kummissarju dan ħajkun l-għan ewlieni illi jiena nixtieq nasal għalih.